Nilqakom lura l-programm Pjazza fuq One HD. F'din il-parti tal-programm risin lejn it-tmiem irrid nixtieq nurikom ritratt. Ritratt ta' kap ta' familja li 23 sena ilu nqatel Kisa Hubieret waqt li kienet jipprova jaħdem biex jagħti xikol lill-familja tiegħu. Jismu Vittorio Cassone, kienet lejl ta' kesħa f'Jannar tal-1993 fejn persuna mamda u armata daħlet biex tagħmel hold up, seraq ċuċata jitkellmu dwar 200 euro u qabel ma telaq spara tir u ħallih mejjet. Illum wara li l-bira fil-għaxija il-ġuri tal-persuna li dak iż-żmien kellu 17-il sena kien illiberat wara li kien hemm nuqqas ta' provi biex il-ġurati jsibu ħati tar-reati li bihom kien akkużat. Dalgħodu fuq Facebook telet post ta' bint il-vittma li sostniet appell tagħha biex anki l-avukati, il-politiċi, daw kollha li huma involuti fis-sistema tal-ġustizzja jaraw jekk il-ġustizzja verament ħadmitx u jekk il-sistema tal-ġustizzja hijiex rifless ta' dak li il-poplu Malti jistenna mingħand il-ġurati jew l-imħalfin, is-sistema ġudizzjarja kollha kemm hi. Huma appelli li ġejjin mill-familjari ta' dan ir-raġel illi kien miżżewweġ mara Maltija u kellu 3 tibniet u għexu għal 23 sena jittamaw għal-ġustizzja li din il-ġustizzja ma ġietx għaliex il-ġurati ma sabux tija. Iżda l-avukat difensur ta' l-akkużat li kellu 17 sena dakinhar u ismu ma setax jissemma huwa l-avukat Franco De Bono li jgħat miegħi fuq il-linja u għaldastant il-mistoqsijiet huma dawk l-ovvji. Franco De Bono. Nsellem lek Karl, nsellem il-telespettaturi. Franco, rajt dawk il-kommenti li kien hemm fuq il-Facebook, ovvjament inti l-avukat difensur li x-xogħol tiegħek bħala avukat u li tiddefendi l-interessi tal-akkużat. Issa, meta wieħed jitressa akkużat b'omiċidju, il-ġurati jridu jsibu l-akkużat ħati fuq il-provi illi kun hemm. Kemm hu faċli biex għall-inqas tissepara l-preġudizzju mill-provi? Leonard Karl, inti għat din il-ġustizja ma waslitx, jina ngħid sar il-ġustizja, ġifieri il-proċess ta' fl-ma sens. Il-ġustizja ssir jew ma ssirx mhux għax tinwoġob ma' parti jew oħra, imma għax l-affarijiet isiru skont il-liġi. Aħna ngħidu aħna servi tal-liġi biex bekk inkunu ħielsa. Jiġifieri il-ġustizzja tajt ma saritx jekk ma ġewx osservati ir-regolamenti u l-liġijiet. Ma jidhirx li kien il-każ. Jiġifieri fejn għandek inti s-sistema tal-ġurati minn żmien għal żmien tiġi taħt il-lenti u min jgħid isma' tajba min jgħid ilha iktar minn 100 sena magħna titħaddem f'ħafna pajjiżi demokratiċi, inkluż fl-Ewropa, inkluż fl-Amerika, ġifieri s-sistema li taħdem. Ovvjament, mhux kulħadd jaqbel mad-deċiżjoni, ma dik ma jfissirx li s-sistema mhix ġusta jew ma saritx ġustizzja. Aħna għandna liġijiet, għandna regolamenti, għandna prinċipji li huma propju valuri fundamentali tas-soċjetà demokratika, tas-soċjetajiet demokratiċi tal-punent. Waħda minnhom m'għandix żmien biżżejjed biex nidħol f'ħafna dettall, qed nitkellem b'mod ġenerali. Laqqas kważi f'dal każ. L-ewwel wieħed jifhem u anke avukat difensur ara taħseb. Mela ma tissimpatizzax ma' persuna li tkun tilfet persuna żgħira li għamel aħna mhux il-kol bnedmin, anke avukat difensur li qed jagħmel xogħlu, mela ma nifhimx. Anke l-weġa li jista' jkollu vittma f'każ fejn anke nista' nkun avukat difensurijiet. Tifhem il-weġa, però weġa tant hija tant daqstant kbira jekk issir inġustizzja mal-persuna akkużata. Li jiġi misjub ħati persuna li ma kienx m'għandux ikun ħati. Ċirkostanzi fejn m'hemmx provi biżejjed. Fejn għajdi fajgħid ma saritx skont ir-regolamenti. Skont regolamenti stabbiliti għal dawn l-aħħar 30 sena, speċjalment anke fl-Ingilterra, fil-Police and Criminal Evidence Act, tgħidlek qed ikollok 8+1, tgħidlek kif iridu jkunu, għax inti jekk għandek deskrizzjoni ta' bniedem pereżempju xar u ċar, inti ma jistax tagħmel 4 jew 5 xarhom sewda għax inkella l-affarijiet ma jsirux hekk. Il-prinċipju kardinali of proof beyond reasonable doubt. U dik hi kwistjoni li jridu jiddeċidu l-ġurati fuqha. Beyond reasonable doubt. Alla ħares Karl, fil-waqt li jien nifhem, kif qed ngħid, jien nifhem mela ma nifhimx u anke tissimpatizza ma' forsi il-weġġa li jħossu vittmi u familjari tal-vittmi, però alla ħares nibdew nillaxkaw dawn il-prinċipji għax inkella mmorru, inkella dawn il-valuri bażiċi illi għamluna fl-aħħar mill-aħħar soċjetà ħilsa u soċjetà demokratika, allura kullu qed intuhom bis-sieq, nabbandunawhom u mbagħad hemmhekk b'rispett kollu nimxu lejn sitwazzjoni, hemmhekk nimxu lejn sitwazzjoni ta' periklu, se inti għandek proċess kif. Għandek proċess persuna li tresqet il-qorti diġà wara 13-il sena bil-komplikazzjonijiet li ġib magħha.
Tajjeb, ġifieri din ovvjament il-pulizija deċidew meta jresqu. Ir-rejat twettaq 23 sena ilu, u mbagħad l-investigazzjoni tal-pulizija waslu għall-arrest u mbagħad il-proċeduri kriminali kontra person 13 sena wara. 13 sena wara, ġifieri dan diġà tibda tarejna, ma rridx il-pulizija għamlu xogħol kif l-aħjar li setgħu, ġifieri mhux qed nagħmel xi kummenti negattivi konfront tal-pulizija. Ovvjament kulħadd jagħmel xogħol, il-pulizija jagħmlu xogħol, imma għalhekk is-sistema taħdem għax għandek dal-bilanċ. Alla ħares inti ma kellekx id-difiża illi tista' tistaqsi kif saru l-affarijiet, tista' tagħmel id-domandi, tista' ġib il-provi tagħha. Alla ħares ma jkollok dawn is-sitwazzjonijiet. Taġixxi fl-aħjar interess tal-klijent tiegħek ovvjament. Taġixxi fl-aħjar interess tal-ġustizzja wkoll, Karl. Għax tinsiex, inti l-akkużat huwa parti huwa suġġett ukoll wieħed mis-suġġetti tas-sistema ġudizzjarja. L-akkużat ukoll għandu dritt tiegħu kif semmejt justice beyond reasonable doubt. Għandek ħafna prinċipji li l-prosekuzzjoni tiġġib l-aħjar prova li tista' ġġib. Għandek l-ixu pereżempju f'dal każ, imma nitkellem b'mod ġenerali, l-ixu tal-ID Perez, kif isiru l-ID Perez, jekk affarijiet mhumiex isiru sew, jekk inti il-prosekuzzjoni ma tippruvax il-każ tagħha sa dak il-krat rikjest bil-liġi, fil-kriminal probabbli mhux biżejjed, għaliex? Ħax il-periklu, Karl, ħansemmilek każ. Ta' malajra xirridu nagħlqu l-programma x'wasal il-ħin. Ħansemmilek każ, kellek il-każ ta' Emanuel Camilleri li ġie kundannat spiċċamel il-ħabs blaħtija, u mbagħad skoprejna li ma kienx ħati. Dak mhux weġa wkoll. Dik mhux inġustizzja wkoll. Ġifieri inti titħares liha miż-żewġ angoli. U l-bilanċ, is-sigriet, iċ-ċavetta huwa l-bilanċ. Illi inti għandek dawn il-prinċipji, dawn ir-regolamenti u dawn il-liġijiet li għandhom ikunu osservati u li huma Karlu nikkonkludi valuri fundamentali li jsawru is-soċjetajiet demokratiċi tal-punent fl-aħħar mill-aħħar, il-preżunzjoni tal-innoċenza, li kulħadd huwa preżunt innoċenti sakemm ma jiġix pruvat li huwa ħati. Id-dubju li jmur favur l-akkużat. Ma kollha prinċipji importanti. Franco, ħajkolli naqtalek hawnhekk għax il-ħin tagħna skada. Prinċipji naqbdin kostituzzjonali dawn. Ekku, ma bla ebda dubju. Grazie Franco De Bono, avukat defensur, illi defenda l-akkużatu li kien liberat mill-ġuri li kienu akkużi pesanti ħafna, omicidju volontarju. Sinjuri, aħna ma fadlna xejn aktar xinżidu li fl-inselmukom nagħmlu appuntament tagħna l-għada fis-6:30 ta' filgħaxija. Minn ftit ieħor One News u mbagħad Arena flimkien ma' Ramona Tard. Saħħit.